Issa li d-dwiel li raqdu waqqaw il-weraq u t-temp kesaħ, wasal żmien iż-żabra. Iż-żbir huwa proċess twil li jinvolvi ħafna xogħol u dan ikollu jsir kull sena peress li rridu nagħmlu spazju għal frejej ġodda li se jipproduċu l-frott ta' dan l-istaġun. Tul il-proċess jitneħħew ħafna mill-frejej u skuk li jkunu kibru s-snin ta' qabel. U bekk inkunu qed nippreservaw is-saħħa tad-dilja kif ukoll il-kwalità tal-frott. Il-vitikulturisti ta' Delikata jipprovdu l-għarfien espert u l-assistenza neċessarja sabiex isir dan l-iżbir. Il-kwalità taż-żabra tiġi riflessa fil-kwalità tal-frott li jipproduċu dwieli li mbagħad jinħasad bejn il-bidu ta' Awwissu sal-aħħar ta' Settembru li ġej, meta l-għeneb ikun sar.